Kollox kien les biex Herman Schiavone jinħatar wib tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, iżda D'Elia kellu ċedih għax il-grupp parlamentari ma kienx lest jaċċettaħ. Dan żvelatu l-gazzetta Kulħadd fejn sostniet li Adrian D'Elia reġa' qed jaffaċċja problemi ta' ribellioni u nuqqas ta' appoġġ fih dan il-partit li jmexxi. Fil-waqt li bil-ħatriet tal-amministrazzjoni tal-partit D'Elia deret jieħu xi ftit tal-kontroll fl-istrutturi tal-partit, mal-grupp parlamentari għadu jaffaċċja problemi ta' ribellioni u nuqqas ta' appoġġ. Bi Schiavone kien les biex jieħu l-kariga tant li sorsi li kienu jafu b'dak li kien għaddej qalu li kien diġà ċekkja dwar l-onorarja differenti ta' wib. Iżda f'ġimgħa kollha inkwieta l-Partit Nazzjonalista D'Elia ma kellux għażla oħra ħlief li jgħid lil Schiavone biex jieħu paċenzja. Fil-laqgħa tat-tnejn kien hemm bosta deputati rrabjati u talbu lil D'Elia biex ikollu d-deċenza jikkonsulta u jinnomina lil Schiavone fil-grupp parlamentari. Schiavone kien diżappuntat iżda l-darb'oħra baxxa rasu għar-rieda tal-partit biex D'Elia seta' jbiddel il-pjan. B'D'Elia għażel lil Robert Cutajar li la appoġġja l-Chris Said u lanqas ilu fit-tellieqa għall-kap. Għaldaqstant il-pjan ta' D'Elia u li għalkemm Cutajar u għal-wib kollox jibqa' jitmexxa minn David Agius. Bl-ewwel test ta' Agius bħala viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament u Cutajar bħala wib ma tantx mar tajjeb, tant li 6 deputati ħarġu l-barra u ma vvotawx mal-kap. Adrian D'Elia mistenni jżomm viċin tiegħu lil Herman Schiavone fid-Dar Ċentrali.